one, two, one, two.
L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Miegħek ukoll. Basanna l-lejli tid-duluri, ħafna nies bħallum jersqu għal-qrar biex għada jisimgħu l-quddisa u jitqarbnu. Tafu wkoll il-purċissjonijiet tad-duluri din is-sena jsiru minn nhar il-Ħadd il-qudiem u inħeġġeġ il-poplu tagħna wara l-Covid, mhux għal il-Covid telaq, imma issa tneħħew ħafna restrizzjonijiet minn nhar il-Ħadd. Nistgħu nagħmlu l-purċissjonijiet f'ħafna parroċċi, staqsu l-kappillani tagħkom u l-arċiprieti. Il-purċissjoni tad-duluri tista' tiġi organizzata minn nhar il-Ħadd il-qudiem sa nhar l-Erbgħa. Imma għada jibqa' jum għażiż għalina, il-jum id-duluri, u bħallum tajjeb wieħed jersaq għall-qrar minn jista' għada wkoll is-saċerdoti ikunu available biex iħabbuna mill-ġdid ma' Alla. Ejjew niftakru kemm Alla jħobbna. Niftakru fil-kelma għażiża tal-Papa li fakkarna li Alla ma jikkundannax imma jaħfer dejjem. U hekk nistqarru ħtijietna biex nitħejjew tajjeb il-misteri qaddisa. Nistqall Alla li jista' kollox u lilkom ħuti, li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti, tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Iqaf magħna mulej fit-talbu mlitana u żommilna sħiħa t-tama li aħna nqedu fil-ħnina tiegħek. Naddafna mid-bajja ta' dnubietna biex sa l-aħħar nibqgħu ngħixu ħajja qaddisa u nkunu werrieta tal-wedijiet tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi.
F'dak iż-żmien Abram inxteħet wiċċu fl-art u Alla kellmu u qallu: Hawn jien ara l-patt tiegħi miegħek, int tkun missier ta' ħafna ġnus, u ma tissejjaħx iktar Abram, imma Abraham ikun jismek, għax missier ħafna ġnus nagħmel minnek. U jiena nkatrek fuq l-inkatrek, u nagħmel minnek ġnus sħaħ, u slaten joħorġu minnek. U jien nagħmel il-patt tiegħi bejni u bejnek, bejni u bejn nislek warajk skont il-ġenerazzjonijiet tagħhom, patt għal dejjem, li nkun Alla tiegħek u ta' nislek għal dejjem warajk. U jien nagħti lilek u lil nislek l-art fejn int frustrir, l-art kollha tal-Kanaan, biex tkun tiegħek għal dejjem, u jiena nkun Alla tagħhom. U Alla żied jgħid lil Abraham: U int iżżomm il-patt tiegħi, int u nislek warajk, skont il-ġenerazzjonijiet tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajlillah. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu. Fittxu l-wiċċu l-ħin kollu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel, fl-eġubijiet u l-ġudizzji tiegħu. Ngħidu flimkien: il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Nisel Abraham il-qaddej tiegħu u lid Ġakob il-maħtur tiegħu. Jaħwe u Alla tagħna, mal-art kollha l-ġudizzji tiegħu. Ngħidu flimkien: il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, il-kelma li taqa' l-elf nisel, fil-patt li jagħmel ma' Abraham, fil-weda li ħalef lil Iżak. Ngħidu flimkien: il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Illum la twebsux qalbkom, iżda isimgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lil-Lut: Tassew ngħidilkom li min ħares il-kelma tiegħi ma jara qatt il-mewt. Qalulu l-Lut: Issa tassew nafu li għandek xi tan fik. Abraham miet u l-profeti wkoll, u inti tgħid jekk xi ħadd iħares kelmti ma jduq qatt il-mewt. Jaqgħu int akbar minn missierna Abraham li miet, u l-profeti wkoll mietu, int x'taħseb li int? Wieġeb Ġesu: li kieku kelli nagħti glorja lil innifsi, il-glorja tiegħi ma kienet tkun tiswa xejn. Imma dak li lili qiegħed jagħtini l-glorja huwa l-missier. Dak li intom tgħidu li huwa Alla tagħkom u madankollu ma raftuhx. Imma jiena nafu, u kieku kelli ngħid li ma nafux, kont inkun giddieb bħalkom. U mhux biss nafu, imma wkoll inħares il-kelma tiegħu. Missierkom Abraham qabeż bil-ferħ għal ħsieb li kien se jara l-jum tiegħi, u raħ u feraħ. Qalulu l-Lut: għadek anqas għalaqt il-50 u rajt lil Abraham. Qalilhom Ġesu: tassew ngħidilkom, qabel ma kien Abraham, jiena hu. Għalhekk il-Lut qabdu l-ġebel biex iwadbulu, imma Ġesu inħbielhom u ħareġ mit-tempju. Il-kelma tal-mulej. Lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna.
Il-kapitlu 8 ta' San Ġwanu forsi wieħed mill-iżjed diffiċli għaliex hemm dialogu jiebes ħafna, polemika bejn Ġesu u l-Fariżej, Ġesu u Lut. U l-kwistjoni hija minhu Ġesu u l-għarfien tiegħu innifsu int x'taħseb li int. Min jaf kemm dil-ħaġa ngħiduha lil min wassalna għand Ġesu u jwasslilna l-kelma tiegħu. Ma Ġesu jibqa' jinsisti li hu jobdil il-missier iħares il-kelma tiegħu u li Abraham missierna fil-fidi huwa dak li ra il-jum ta' Ġesu raħ qal u feraħ. Minnhom juża titlu li huwa biss għal-Alla, jiena hu. U hemmhekk jifhmu li hu qiegħed jagħmel lilu nnifsu u jammetti l-identità tiegħu u jridu jħaġġruh. Għanna nafu li qudiem is-Sinedriju Ġesu jerġa' jiġi ikkonfrontat din l-mistoqsija. U Ġesu ma jiġħadx, ma jistax jiġħad minnu, ma jistax jiġħad ir-realtà tiegħu. Imma jpoġġi qudiemna għażla. Mhux qed jaħbi lilu nnifsu iżjed. Fil-bidu tal-Vanġelu kien jgħidilhom tgħidu lil ħadd. Issa qrib it-tmiem qed jiskopri verament min hu, qed jiskopri l-identità tiegħu mingħajr ħabi u jifhmuh. Għaliex importanti għalina aħna li din il-ħaġa nifhmuha propju lejliet id-duluri għax bħala da ġimgħa il-ġimgħa kbira. Nhar il-Ħadd ħadd il-Palm. Għalina nhar il-Ħadd tibda mis-Sibt filgħaxija propjament. Il-ġimgħa l-iżjed qaddisa tas-sena għandna l-Maltin għandna din it-tradizzjoni antika li nibdew mill-ġimgħa ta' qabel ġimgħa kbira, dik li jgħidulha il-ġimgħa jum id-duluri. U għalina dawn huma jiem qaddisa ħafna. L-istedina tagħna li nemmnu li Ġesu li ben ta' Alla imsalla palina u l-xuxtat huwa li ben ta' Alla. Jinsisti ħafna fuq din ħaġa. Imma għaliex dak kollu li se jgħid, dak kollu li se jagħmel għalina għandu din il-qawwa ta' Alla. U din hija l-fid li rridu nġeddu aħna u narawh umiljat. Ġesu jitkellem fuq il-glorja tiegħu. Dak li qiegħed jagħtini l-glorja huwa l-missier. U aħna l-glorja tiegħu narawha meta narawh ikkundannat bla ħtija, tradut, iflaġellat, imsallab. U rridu nemmnu li dan li aħna xida tiegħu huwa tassew liben ta' Alla magħmul bniedem li qed jagħti ħajtu għalija u għalik. Aħna mhux naqbdu l-ġebel u nwadbuhomlu, imma nersqu lejh nitolbu ħniena. U permezz tal-Ministeru tas-Saċerdoti tagħna midinbin bħal kulħadd, imma mogħtija din il-qawwa li jaħfru. Is-saċerdot ma jaħfirlekx f'ismu, jgħidlek jiena naħfirlek u jgħidlek hekk f'isem il-mulej. Bħalma s-saċerdot fuq l-Ewkaristija jgħid danu ġismi, danu demmi, qed isellef il-vuċi tiegħu lil Ġesu. U inti tersaq leh, tiskandalizzax ruħek għax is-saċerdot li sqofu minnu midneb, Alla jinqeda bil-ħmir u jsalva d-dinja. Ersaq lejn il-qawwa li qed jagħti Ġesu għal maħfra ta' dnubietna.
Ejja nkomplu nitolbu fl-imkien mal-qdusija tiegħu l-Papa għal paċi fid-dinja, naħsbu b'mod speċjali f'daw il-ġranet fl-Ukrajina, tant nies innoċenti maqtula, tant nisa violentati, tant tfal abbandonati, tant soldati miż-żewġ naħat, mibgħut tal-qtil żgħażagħ li tilfu ħajjithom għal ġenn ta' min imexxi. Misteru kbir u tbatija kbira. Nitolbu ħafna, nitolbu ħafna. Ismana, nitolbuk mulej. Nitolbu għal grupp ta' saċerdoti, grupp sabiħ ta' saċerdoti li l-lum jalqu 60 sena saċerdoti, inselmilhom permezz ta' din quddisa, jina se jkolli ċans inqaddis magħhom it-tnejn ta' wara lajt, nifirħulhom u il-mulej ikattar il-ġid kollu li għamlu mal-poplu tagħna f'dawn is-60 sena ta' saċerdozju. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal vokazzjonijiet il-Papa minnhom għalli kemm għandkom seminaristi għetlu 10 għandna s-seminarju, għalli kemm daħlu ġodda għetlu 2. Nitolbu ħafna l-vokazzjonijiet. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal daw kollha li ħallewna f'daw l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet. Anke dawk li mietu mewta violenti fid-dinja kollha u fostna. Biex il-mulejja tihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tressaqna f'dawn il-jiem qaddisa lejn il-qalb ħanina tiegħek permezz tal-misteru tal-qrar u fl-Ewkaristija bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bislim mulej lejn is-sagrifiċċju li nofrulek u għamel li jkun jiswa lina biex induru lejk u għad-dinja kollha biex taqla s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-aġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feċċet is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewwiet.
U Alla int sa mill-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk lejn dan il-poplu tiegħek li nġabar hawn u sawwa bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Għażiż, Ġesu Kristu Sidna, li fih aħna l-koll ulidek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nersqu lejk, int ħabbejtna b'imħabba li ma bħala. Ibnek Għażiż li hu waħdu l-ġust tali lu nnifsu fidejna u ma stmerx li jkun imsalla palina. Iżda qabel ma fetaħ idejh fuq is-salib bejn is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna li jagħmel l-ikla tal-għajt mad-dixxipli tiegħu. U waqt li kien fuq il-mejda ħal-ħobs, ratti l-ħajr birek, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih bid-dem li kien se jxerret fuq is-salib. Ħal kalċi mimlimbit reġerat il-ħajr, taħli l-bibu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bledmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Salvana intu salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li hu l-għajt tagħna u slim tas-sew għalina. U niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja. Waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġja tiegħu. Nofrulek u Alla fidil u veru din il-vittma li tikseb għal bnedmin kollha il-grazzja tiegħek. U missier l-aktar ħanin fit-tiba tiegħek ħares bħarsa ta' ħniena lejn dawk li qed torbot miegħek għax qatt tagħtihom li jissieħbu f'dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek għamel li naqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejnietom. Żomna l-koll fema waħda u qalb waħda, bħall-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton. Għajna nħejju l-miġja ta' saltnatek sa ma sata l-issija li ndiru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema. Mal-Verġni Mqazza Marija, mal-Arrus tagħha San Giuseppe, ma' San Giovanni Battista della Sallu, mal-Apostli maħutna l-mejtin li aħna nafdaw għal-ħnina tiegħek. Imbagħad mibdula f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir, inkunu nistgħu tassew fiċċo kontana, inrodulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li jgħix għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Daddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk murej minn kull deni. Għatina fit-tieba li nagħtihak il-paċi fi żwienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna.
Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jasli mulaqda li jintrid fija li tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew l-inna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewtija kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn tieti kollha u minn kull ħasen. Somni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna mulej bid-don tiegħek li bih tatina s-salvazzjoni, bis-saħħa ta' dan is-sagrament li bih tajjixna fuq din l-art, fejn ħina tiegħek atina wkoll il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum.
It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-anaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rużarju għal paċi fl-Ukrajina. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewl misteru tad-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi salnatek ikolli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi salnatek ikolli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missieru, l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tanżur Kristu, ġin kurunat kuruna tax-xewk. Missierna li inti bis-smewwiet tqaddis ismek tiġi salnatek, ikolli tritin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missieru, l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fil-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tanżur Kristu, ġibobbi bis-salib minn Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi salnatek, ikulli tritin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Konsidrawni kontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġur Kristu salbuh ra tliet ta' agonija miet. Missierna li inti bismewiti tqaddis ismek tiġi salnatek ikolli titint kif is-semek ta' flar. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek bekk int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina. Ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek inajt u li xanna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna nibbu nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Eħmel avukata tagħna daw għallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina ordana turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina għaddisom Malla. Biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa u l-bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti bismewiti tqaddis ismek tiġi saltnatek ikolli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbekk int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina.
Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qattal b'tana, Kristu l-qattal tagħna. Missier eternalla, Ħenna lina, Ebenalla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Omm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistoq li mħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-paririt tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' d-deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewkba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insar, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriark, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnista minna l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, ħenna lina, tlop għalina qaddisom Malla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddeja tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa midwejjaq ta' issa u ngawdu l-ena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajjer tas-sema itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qedet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina, San Sebastian Marti, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Missierna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani. itlob għalina, Intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġi u l-qaddisin kollha tiegħu.